Mhux importanti x'issir fil-ħajja kemm tilħaq, imma x'tagħmel dak li ssir. Għaliex tilħaq kemm tilħaq, jekk ma jirnexxilekx tagħmel differenza fil-ħajja ta' ħaddieħor għat-tajjeb ma jkun jiswielek xejn. L-ewwel darba li ndunajt li għandihom importanti hekk għax din il-kelma li użat it-tiċer propjament. Kien meta tellhom li għandi ommi xjentista. Ifhem, issaġ fehm tfal bil-kelma xjentista ma nafx, però għalija dak iż-żmien kien ġob normali. U xjentista kienet wara kollox. Imma mi dejjem niftakar qed tistudja. Meta ma kienx tkun qed taqra, kienet tkun qed tikteb. Hekk kien xogħla tistudja, tagħmel riċerka, tanalizza, tippubblika u tagħti lectures ukoll. Issek ma tkun għadek żgħirek ma tibdix tifhem ċertu affarijiet. Ma mbagħad tikber u hekk tirrealizza ċertu affarijiet u tibda tħares lura u tifhem. Darba qed nagħmel presentation u hekk saċ kienet l-ewwel darba tiegħi, allura hekk niftakarni mort niġri hekk lejn id-dar biex ngħid l-ommi. Bħal dejjem kienet busy u però dejjem kienet tara kif ħadd laħaq ma' kollox, tgħinni, issajjar, tikteb xi rapport. Hekk niftakar dakinhar kienet tagħmel x'sejjer miegħi. Għad nagħmlu presentation bil-mod u hekk vera ħasejt niklows tagħha tantu hekk li hekk l-ewwel darba li sajt inħares li għajnejha u niftakarhom hekk kienu pannella qatt ma kont irrealizzajt. Insomma, niftakar hekk f'parti minn din il-presentation kien hemm biċċa fejn irid nagħmel ħoss ta' qżus u ma mitejx kemm kienet daħqet u kont ikun looking forward li tiġi din il-biċċa ħalli nisma' ħadd titħaq terġa' noqgħod nitqu' flimkien. Fl-aħħar li sejnija l-presentation, iżda mbagħad hekk kuljum konna nipratikawa flimkien u kont nkun looking forward hekk biex nqatta dak il-moment mal-mami jekk ikonna nkunu vera close u hekk noqgħod nitqu' flimkien. Niftakar dak il-lejl ma stajtx norqod, hekk kien inkollu nagħti presentation ġo moħħi qasla kemm il-darba milta. Heq, għax jista' sar jafu li l-mami tiegħi importanti u ma ridx imwaqqa' ħadd xejn. Kien wasal it-tern tiegħi u hekk tlajt fuq l-istejġ. Niftakar vera kien hemm nies u tant kien hemm dawl li ma stajtx nara il-ħadd ma ħadx sbal wieħed u niftakar tant ċab xpuri li bkejt bil-ver. Wara ħriġna barrek biex nintaqgħu mal-ġenituri. Iżda tiegħi ma kinux hemm. Il-papa kont naf għaliex kien ħajtu mix-xogħol, però l-mamma kellha tiġi u lanqas ġiet. Imbagħad mort id-dar u l-papa qalli li kellha tsifer fuq xogħol. L-ambizzjoni hija importanti fil-ħajja tal-bniedem illa għaliex minnhar ambizzjoni kieku ma wasalniex fejn wasalna bħala ċivilizzazzjoni, bħala ċiviltà. Għax l-ambizzjoni tagħti dak l-impetu lill-persuna jew persuni biex jiksbu xi ħaġa li joħolmu dwarha jew li jixtiequ jiksbu. L-ambizzjoni fil-bniedem ittieħed xi xejn. U bniedem għandu jkollu xi ħaġa fil-ħajja li timmotivah u li tmexxih il quddiem. Jiena nara li anke s-soċjetà tagħna grazzi tal-la llum hawn ħafna anke opportunitajiet biex il-bniedem jista' jiftaħ l-idea tiegħu u jagħżel anke lejn xi jixtieq jimxi u jasal fil-ħajja tiegħu. Però fl-istess wieħed irid joqgħod attent illa għaliex illum qed ngħixu fera fl-opinjoni tiegħi ovvjament fejn l-ambizzjoni qed intuha ħafna importanza. B'esklużjoni ta' affarijiet oħra li huma importanti egwalment fil-ħajja. U din tara fil-kultura mitfulija ġifieri t-tfal li bdew nippuxjawhom biex jistudjaw, nibdew insawtuhom litteralment kważi biex iġibu marki tajbin u l-ġenituri wrongly fl-opinjoni tiegħi ħażin li nassoċjaw anke premi u rewards skont il-marka li ġġib, jiġifieri mhux ara jekk tgħaddi mill-eżamijiet jew aqqas dik tagħmel tajba mhux jekk nara ktir sisti biex tgħaddim l-eżamijiet. Inti krigal imma jekk iġġib 90s, jekk tmur tajjeb ħafna inti kieku u nibdew nabbinaw rigali expensive ma. So minn xkun itna nibdew minn xkun itom nibdew ndaħlulhom frashom illi dik ikollox fil-ħajja iktar ma tikseb iktar aħjar. L-ambizzjoni hi importanti fil-ħajja għax timlik bl-enerġija u bl-entużjażmu biex taħdem. Inkella mingħajr ambizzjoni tieqaf. Imma naturalment l-ambizzjoni ma tridx tiġri bik għax tispiċċa biex titfak fil-ħajt.
ħan nibda sejħa. Fil-ħajja tal-bniedem. Jien pereżempju saċerdot, is-sejħa tiegħi hija li nkun saċerdot. Issa saċerdot għalija tfisser li nkun bniedem għas-servizz ta' Alla. Issa dan nista' nagħmlu mbagħad diversi modi. Skont anke kif jgħidli superjur tiegħi l-isqof. Raġel tal-familja mara miż-żewġa, raġel miż-żewġ, jew bniedem f'affarijiet oħra fil-ħajja tiegħu ukoll ukollu dik is-sejħa partikulari. Issa kif jasal għal biex jaqdi dik is-sejħa, hemm affarijiet oħrajn li jistgħu jkunu ambizzjoni. Tixtieq tkun fit-tali pożizzjoni jew ikollok it-tali job, jew tixtieq it-tali xogħol għax anke jipprovdilek iktar dħul. Dik ma ngħidix għalina assisin, imma pereżempju bniedem miż-żewġ u ovvjament ikollu dik l-ambizzjoni li pereżempju minn posta xogħol forsi jmur post ieħor ħalli anke jtejb il-paga tiegħu jew tejb il-kundizzjonijiet tax-xogħol tiegħu. Dik hija mbagħad hija l-ambizzjoni, imma s-seħħa partikolari tiegħu prinċiparjament hija pereżempju li huwa raġel tal-familja allura għandu dik is-sejħa għolja biex ngħid hekk. Biex l-ambizzjoni tirkbek ma trid xejn. L-ewwel net qed ngħixu f'soċjetà fejn imbuttati l-ħin kollu biex nilħu, ilħa. It-tieni jidħol l-element tal-ejra, la dak wasal għax ma nasal xin. U allura faċilment titlef kull sens ta' bilanċ u jkun moħħok biss biex tilħaq akkosta kollox. Ħafna drabi meta tħalli l-ambizzjoni tmexxik unikament waħda, ir-riżultat ikun illi dak li tiżra taħsad fil-ħajja u allura li tieħu lura fil-ħajja huwa dak kollu li jkun relatat mal-ambizzjoni tiegħek. Ġifieri sta jkollok ħafna suċċess fil-ħajja għax tikseb l-ambizzjoni tiegħek jew tibqa' taspira l-ambizzjoni tiegħek. Imma titlef ħbiberiji pereżempju, titlef relazzjonijiet, titlef il-mara, titlef ir-raġel, titlef it-tfal, titlef dak kollu mbagħad li jkun qed jikkumplimenta dik l-ambizzjoni għax naħseb meta tagħmel hekk jien u timxi mal-ambizzjoni biss tkun qed teskludi fattur importanti ħafna fil-ħajja li dik l-ambizzjoni. Waħdek qisu ma tistax tiksibha, inti ħa tiksibha bis-sapport tal-oħrajn. U dik is-sabiħ ta' ambizzjonijiet miksuba illi jkunu daqsxejn maħsubin, mhux sempliċiment driven bl-ambizzjoni nifisha stess. Il-bniedem mhux l-ambizzjoni biss titmexxi, mhux veru, jiġifieri apparti kollox il-bniedem għandu sejħa fil-ħajja tiegħu. Importanti li l-bniedem jaraf x'inhi s-sejħa tiegħu fil-ħajja u lejn għal xi jrid jgħix. L-ambizzjoni hija parti minn din il-ħarsa tiegħu l-quddiem il-bniedem. U allura ma tistax tissupera kollox f'ħajtu, ma tistax issir assolut f'ħajtu l-ambizzjoni. Għandu importanti li din jara f'jgħix dik l-ambizzjoni li għandu fil-ħajja tiegħu u jaqgħada ma' seħat l-oħra jew seħħa l-oħra li jkollu fil-ħajja tiegħu. Ħalli anke hu jkun bniedem iktar bilanċjat fil-ħajja tiegħu. Jiena kelli ambizzjonijiet kbar pjuttost li nistudja, li nitgħallem, li nikber professjonalment. U daw kollha però għamilthom f'qafas tal-familja tiegħi, jiġifieri dejjem iddiskutejt mal-mara tiegħi, pereżempju ngħid l-isma, inti jekk nagħmel il-masters ħad ikkosti għana daqshekk sa tinvolvi li nitbiegħed mill-pajjiż għal żmien twil. Inti kif tara inti din in-negozja mal-mara u anke mat-tfal għax it-tfal ukoll irdu jqogħdu mingħajr il-missier. L-istess meta għamilt id-dottorat tiġifieri anke fuq livell personali isu dejjem ħaddant is-sistema kollha li ddawwarni anke ħavol jew m'għandix taqsam u missier ma kellhom xi żmien ħorta tkellimt naqra magħhom, jituni parir, jituni opinjoni. Min naħa l-oħra hemm iġib skuża li hu mhux ambizzjuż jgħidlek jien mhix ambizzjuż, itkun skuża għax mbagħad ikun għażien, ma jkun kapaċi jagħmel xejn, joqgħod lura. Laqqas hekk mhu tajjeb, għax inti qiegħed fid-dinja biex tagħmel xi ħaġa u tagħmel xi ħaġa l-ġid. Bniedem mingħajr ambizzjoni ma narax qed jgħix il-ħajja tiegħu kompletament. Lejn xi xtimmira fil-ħajja irid ikollok. Jiġifieri hija pożittiva li bniedem ikollu ambizzjoni. Għax hija naħseb bniedem jispiċċa bniedem monotonu ħafna. Bniedem bla inizjattiva, bniedem li anke joqtol lilu nnifsu kważi, anke l-kwalitajiet tiegħu. Ġifieri għax fl-ambizzjoni f'istess bniedem joħroġ imbagħad anke meta qiegħed jimmira xi ħaġa qed joħroġ anke dak li hu personalment. Mentri meta
bniedem mandu ebda inizjattiva, laqqas biss jiskopri x'hemm fih u x'jista' joħroġ minnu anke għall-ġid tiegħu u għall-ġid tal-oħrajn. Mill-esperjenza tiegħi anke klinika, ninduna li nies bl-ambizzjoni jisu jkunu nistaġnati fil-ħajja jisu u naħseb li nara li jkollhom vojt fihom, jiġifieri nies li mhux sempliċiment jikkundentaw bli għandhom, għax dik hija ambizzjoni fiha nifisha. Imma normalment nies li ma jkollhomx ambizzjoni jibagħtu iżjed, jibagħtu ċertu solitudni, għax l-ambizzjoni tikkonnektjak man-nies ukoll. Ibatu anke minn depressjoni, per eżempju, u mbagħad viċe versa wkoll, ġifieri anke minn ikun ibati bid-depressjoni, ikun jitlef l-ambizzjonijiet tiegħu fil-ħajja wkoll. U dak huwa sintomu tad-depressjoni fil-fatt li inti hopeless, li inti helpless, li inti tħoss li tista' tagħmel xejn bil-futur tiegħek. U dik tadwija kbar. U naħseb li nies li ma jkollhomx ambizzjoni dik li kbar tbagħat hija tagħhom illi m'għandhomx direzzjoni fil-ħajja. Ma tkunx ta' fej sejjer qishek, ġest intalaq mal-irjieħ mal-kurrenti u fejjeħ dik il-kurrenti tmur. Ħafna drabi l-ambizzjonijiet tagħna jirriflettu l-interessi personali tagħna. Ftit issib nies li l-ambizzjoni tagħhom tkun li jagħtu ħajjithom għal ħadd ieħor bħal Ġesu Kristu. Imma rridu nqogħdu attenti għax la jiena ngħix mal-oħrajn ma nistax infittex l-interessi tiegħi biss. Għax ninqata' mill-oħrajn għad-dannu tiegħi n-nifsi. Darba niftakar li kont qed nistenna r-riżultat tal-level tal-Malti għaliex għamiltu tliet darbiet u fl-aħħar kont għaddejt. Ovvjament kont vera kuntenta, mort nixri biex ngħidilha. Ferħet ta' hekk mhux ma ferħitx, imma aktar kienet kuntenta għaliex kienu ppubblikaw ktieb minn tagħha. Niftakar l-aħħar darba li provajt nitkellem magħha hekk u niftaħ qalbi magħha kienet meta ħabibti mietet, hekk vera kien żmien diffiċilment, infatti hekk kont fallejt ħafna skola u kelli nirrepeti sena. Qalbitu kienet tismani ta' ġifieri, imma mbagħad tpiċċajna tmur ħdejha biex inkellimha, tgħidlek minut oħra. Mbagħad tiġi siegħa, ġurnata u mhux tinsik li qas biss titħajjar tmur tkellem ma terġa'. Il-mami kont rajta jiena, imma il-papa le. Il-papa kien kwiet ħafna. Qasmat ma fismajtu jiġilet mal-mami jew jargumentaw. Fem, jekk forsi argumentaw meta ma kontx hemm jien, ma nafx imma vera niddubita. Papa kien jaħdem ma' strudaxxa, ġo garax, ma kellu lebda dottorat. Imma kont nitħassru waħdu d-dar, hekk speċjalment wara li kien hemm il-ġra tal-sieħ għall-garax waħdu. Mbagħad jiġi d-dar, mammi tkun hemm sifra u jara jkun waħdu. Darba niftakar, sibtu fuq is-sufan bil-qiegħda. U għatlu x'kienet fuq is-sufan paċi sortu jkun madwar miet tal-kxina. U qalli mhux xorta, hija ta' hawnhekk hu speċi. U għatlu hekk, allura ma titejjaqx da li speċi il-mamma dejjem imsiefra qatt ma tkun hawn. U qalli heq, x'tu titejjaqux. U għatlu niftakar. Hekk kemm baqgħet ambitjuż għall-mamma hux. Dejjem issifer u qatt ma tkun hawnhekk u jiena jkolli boyfriend hekk, żgur li ma nissapportih x'naħseb. Qas nagħmel xahar miegħu. U hekk għajnejh daru fid-dmuħ. U ma rrispondinix. U naf li kuku kien waħdu żgur li kien jibki. Allura qomt u tlaqt minn ħdej għax ma rridux ħossu skomdu. Għalhekk la darba il-bniedem minn natura tiegħu u ambizzjuż u m'hemm xejn ħażin, jeħtieġ li jinħoloq bilanċ bejn il-jien u l-aħna. Fil-waqt li nfittex l-interessi tiegħi ma nistax ninsa l-interessi u l-ġid ta' ħadd ieħor. Jiena nħoss u nemmen fiha din li irrid insib il-bilanċ fil-ħajja tiegħi. Jekk jien għandi s-sejħa tiegħi, jiġu l-istat tal-ħajja tiegħi, u għandi l-mira tiegħi wkoll l-ambizzjoni tiegħi fil-ħajja, l-onett l-ambizzjoni sax tissupera, naħseb dinha forsi diġà għadniha wkoll, sax tissupera dak l-istat ta' ħajti, ma tistax jiena
għall-ambizzjoni tiegħi nissagrifika l-uliedi, nissagrifika relazzjoni tiegħi mal-mara, għax imbagħad wara kollox jien x'sa nirbaħ. Naħseb jiġu momenti fejn ikollok tagħżel fil-ħajja skont l-ambizzjoni fejn trid twassalha. Jiġifieri niftakar jiena kombinazzjoni anke qabel ir-recording konna qed nitkellmu x'taq dejjem insir mużiċist. U kont indoq ġo bands u ġo night clubs u għamil żmien ngħix minn fuq il-mużika. Imma mbagħad ġejt f'punt f'ħajti fejn xtaqt nagħmel affarijiet oħrajn u ġejt f'punt f'ħajti fejn irid nagħżel, ma stajtx nagħmilhom it-tnejn jekk irid nagħmilhom sew, ovvjament. Allura kelli nagħżel, kelli l-familja wkoll dak iż-żmien u ma nistax nagħżel bejn il-familja u l-ambizzjonijiet bil-fuq il-familja tittibqa' konstant hemmhekk. Allura kelli nagħżel bejn inkompli l-istudji tiegħi biex nilħaq l-ambizzjoni li nkun professjonist fix-xogħol tiegħi u jew inkella nkompli bil-mużika u għażilt din il-professjoni. Għaskapitu ta' professjoni oħra li stajt għażilt, imma mhux għaskapitu tal-familja. L-ambizzjoni tista' tkun għamja u iġġalek tikkonċentra fuqek innifsek b'tali mod illi tinsa lil kulħadd. Sakemm ikun tartwis. Għax tinduna illi kulħadd warbek, pereżempju, illi r-relazzjonijiet tiegħek ma ta' madwarek mal-lura, imbagħad biex tiġborhom diffiċli ħafna. Ara, l-indikaturi jekk inti tkun grounded f'dak li qed tagħmel, jiġifieri tkun saqajk mal-art f'dak li qed tagħmel mhux il-ħolma ħallej ta' tiġri bik mingħajr qies. Naħseb tibda tinduna awtomatikament, għax in-nies madwarek jibdew jgħidulek, jekk inti għandek it-tfal żgħar, it-tfal jgħidulek pajja nilagħbu u inti taf li hemm xi ħaġa li mhux qed ittihom. Jekk il-mara tibda tgħidlek isma mela mhux irġin dal-weekend ħatoqgħod tistudja pereżempju, naf li qed inħalli l-ambizzjoni terbaħni, u allura naħseb dawn huma kollha indikaturi hux. U l-indikaturi personali mbagħad mhux faċli tinnutom, jew mhux faċli tinnutom mal-ewwel jew mal-ajr. Għax ħafna drabi inti tkun tandrifin bl-ambizzjoni li ma tindunax li qed tħalli n-nies l-oħra warajk. U naħseb li jiena naħseb li din id-distanza bejni u bejn in-nies ta' madwari żis għalija. Il-kejl tagħha jiġalni l-iktar ninduna li l-ambizzjoni tiegħi ħadet li ħajti. Naħseb nieda merit ukoll jara. Waħda mill-affarijiet li inti tgħid jien x'kienu d-delizzji li nakelli fil-ħajja tiegħi. Biex kienet mimlija l-ħajja tiegħi. U issa biex inhi mimlija. Ma ċandi ħin għal dak naqra eżerċizzju li kont nagħmel. Ma ċandi ħin biex kont gost naqra m'għadniex naqra. Kont gost fejn ha fin noħroġ u mmur nara film, m'għandix ħin għalih. Għaliex m'għandix ħin għalih? Għax jiena noħroġ kmieni qabel titla' x-xemx. U ma nidħolx qabel jidlam, u mbagħad x'in nidħol inkun għajjien. U mbagħad pereżempju ħaġa oħra sintomu jista' jkollok, minn fisa ħaġa trendi bniedem nervuż u tibda taħta fil-ħadd ieħor. Għaliex għax inti m'intix qed tqassam naqra l-ħajja tiegħek u m'intix tiffoka fuq affarijiet oħrajn. U allura spiċċajt ħanit nżal kelm ossessjonat ħaġa waħda. Naħseb dik hija indukazzjoni li inti x'imkien sejjer ħażin u allura trid tara daqsxejn li inti ma tibqax daqsxejn. Moħħok malu f'dik il-ħaġa biss, imma tiftaħ daqsxejn moħħok ħalli tifrex il-viżjoni tiegħek fuq l-aspetti l-oħra tal-ħajja tiegħek. Tista' xi anke forsi saħħtek, tixtaq tgħid għas-saħħtek l-ikel li qed tiekol. Għaliex għax m'għandix ħin, mela dik mhix hemmhekk xi ħaġa żgur sejra ħażin. Daw affarijiet li inti tgħaddi minnhom kontinwament u tħossom u għax hekk mentalment hekk tħossok għajjien, hekk għajjien ħafna. Għaliex inti għajjien ħafna, m'għandekx tkun hekk. Allora hemmhekk tittara x'hemm ħażin u fejn se jeżmerġ. Is-soċjetà lill-ambizzjuż tippremjah. Anzi tippreżentulek bħala mudell li trid tagħmel bħalu, trid tagħmel suċċess, trid tilħaq, trid tasal. Imma ma tgħidlekx dak li wasal li għamel suċċess xi prezz ħallas biex jasal hemm. Jekk tiġi li narraw ir-realtà kollha. Għaliex jista' jiġrilna illi biex nasru inkisru lil nfusna u mhux tajjeb. Ara naħseb li s-soċjetà jiena tipprivileġġja
nies u tippromovi nies li għandhom ambizzjoni akkosta kollox u b'esklużjoni ta' affarijiet oħra fil-ħajja tagħhom. Ġas inħarsu madwarna u nibdew naraw li s-soċjetà tippromovi lil dawn in-nies għax dawn huma il-lifeline tas-soċjetà, dan huma żwiemel tas-soċjetà. Ħares lejn politikanti, ħares li jitilqu l-familja literalment kważi kważi biex joqogħdu il-Parlament sa d-disatta billej, sa s-sijatta fil-ħodu u dawn huma affarijiet illi jindikaw illi s-soċjetà tipprivileġġja nies li għax huma jilħu pożizzjonijiet ta' poter u pożizzjonijiet importanti fis-soċjetà. Fl-istess ħin kważi huma biss ikunu jistgħu jiddedikaw daw għas-kapitu tal-familji tagħhom. Naf ħafna familji ta' nies li ta' prominenza u ġew mod hija prominenza huma xi jagħtu prominenza lill-ambizzjoni tagħhom esklusivament tista' tgħid. Ma nassigurak li l-familji jkunu qed ibagħtu ħafna, jagħmlu sagrifiċċji kbar huma stess, l-ikbar sagrifiċċju jagħmlu għax is-sagrifiċċju taċ-ċaħda tal-persuna, mhux hekk li jiena niċħat li l-nifsi u nċaħħat li l-nifsi mill-persuni jeżis għalija hija sagrifiċċju kbir ukoll. Però jkun hemm dan ir-reward system u li inti tiġi premjata għalhekk l-ambizzjoni iktar tiżdied u tikber. Għax inti ħadd pożizzjoni ogħla, ħadd pożizzjoni biżjed poter, ħadd iżjed salarju, ħadd hemm ħafna inċentivi li jiġbdu n-nies li jkollhom din. Is-soċjetà tista' taċċetta, ġifieri, però mbagħad is-soċjetà magħmula min-nies. Allora fil-waqt li forsi b'mod ġenerali ngħidu dakka joġbu hekk. Soċjetà tal-lum ngħidu ħafna. Mhux hekk joġbu jagħmel hekk, jew dik mhux hekk joġobha tagħmel hekk. Però fl-istess ħin ma naċċettawhiex għax imbagħad n-nies li narahom hekk jkun hemm naqra kritika fuqhom, ġifieri xorta ma finalment ma anzi meta naraw nies li forsi fejn għaf jien politikant daħal ħafna fil-politika. Mbagħad narawh f'aspett ieħor napprezzawha. Bniedem prominenti, kum min ikun. U naraw li għandu aspetti oħra fil-ħajja tiegħu li qed jagħtihom valur u mhux pereżempju dik il-linja li ħabis fil-ħajja tiegħu napprezzawha. Sa xi 66 hekk mammi kienet tgħaddejja sew, hekk tilgħu ninsla tagħmel xi presentations u anki kienet tagħmel xi konferenzi hekk xi lectures. Baqgħet għaddejja sew hekk u nemmen li bdiet tikkontribwixxi sew u saret popolari iktar ukoll bħala xjentista. Imma f'sitwara li għalqet 66 tata stroke u bdiet mulura ħafna u qasbaqt issifer infatti. Tikteb tant setat għaliex kienet roqdi l-idea u ma tkienet tufa taqra ftit imma kienet tisordi wkoll. Kont tħassart ammens għax ma kontx naf hekk il-mami tiegħi jien hux hekk. Però minħal oħra bdiet ingawdi aktar imbagħad. Darba kont idea u għattila allura ma. Inti x'kien xogħlek eżattament? Wat eksplaħatajt li bis-serjetà wara 40 sena nagħmel dan ix-xogħol? Imma le ma qalt li xek. Hekk qalt li speċjalità fi xogħol tagħha dejjem kienet fittex is-sens tal-ħajja. U qabdu tispjegali kif partijiet mill-moħħ jaħdmu u kif nistgħu nivverifikaw l-esperjenzi li ngħaddu minnhom. Għalija kien suġġett il ħafna ma naf li għalija kien suġġett verament tal-qalba lura ħallejtha titkellem hekk sakemm fl-aħħar għajiet u raqdet. Ftit jien wara l-mami hekk kien taħa stroke oħra u di darba ma ħalliex tiċċaqlaq. Imma xi ħaġa li bqajt vera nħoss sal-lum kienet li minkejja li kont inħobba ħafna l-mami kien hemm ċertu hekk nuqqas bejnietna, ċertu nuqqas ta' warmth hekk mhux close dak it-tip li ma sejx li għandi nafsi l-idea. U fl-aħħar moment jekk niftakara hekk li tħares lejja ta' kif tibqi se qed tgħid li ħafas li naqra idea żomm li idea u ma rnexxix. Niftakar wara li ħallitna hekk kelli ħafna mixed emotions filli jekk nisbeċina ħafna lija, filli jekk kont inħoss rabja kbira għaliex jien u l-papa qatt ma konna niġu l-ewwel għalija. Kont nixtieq ikun kelli iktar minn dawk il-presentations ħalli hekk inkunu close flimkien u nismaħ titħaq u nqogħdu nitqgħu flimkien. Imma nittama li ħafrit li wara kollox talli ma żammejt li x'idea u ħafastilha. Kif wara kollox fertilha jien ukoll. Darba minnhom hekk il-papa qalli biex ngħid norganizzaw l-offis tal-mami. Fost il-ħafna karti li kien hemm, weħidhom hekk
li kienet kitbet qabel taħħa l-ewwel stroke, sib ritratt. U fuq wara kitbet xi ħaġa li bqajt niftakar ħafna. Kitbet wara ta' snin kollha nipprova nifhem u nfittex is-sens tal-ħajja, indunajt li s-sens qiegħed f'kull mument preżenti. Forsi dak li kont qed infittex kien diġà misjub u qatt ma ntbaħt bih. Imma stajt wis. Fir-ritratt kien hemm il-mami u jiena mdent la fuqha u l-papa ħdejna. Meta nintebħu illi xi ħadd li nħobbu u nirrispettaw l-ambizzjoni jagħmilu u qed tiġri bih u sa tixħtu ġol-ħajt, irridu niġbdulu l-attenzjoni jekk verament inħobbuh u nirrispettaw. Mhix faċli, għax malajr jaħseb li qed ngħidu għalih, imma jekk verament inkunu nħobbuh, irridu nagħmlu dan is-sagrifiċċju li jaħseb ħażin fina u ngħinuh. Jien hekk xi ħadd viċin tiegħi ninduna li qed tant qed jiffoka fuq l-ambizzjoni tiegħu illi mhux qed jagħti każ tiegħi personalment, pereżempju jekk qed viċin tiegħu jew forsi tkun il-mara qed tinnota dan fir-raġel tagħha jew raġel fil-mara tiegħu jew fuq l-idek. L-ewwel naħseb motivazzjoni li titkun l-imħabba u s-sabar. Illi bniedem mhux kapaċi forsi taffrontah u jifmek mill-ewwel, allora bniedem titturħi l-interess fil-ħajja tiegħu. Inti fejn u ma jawrix interess, tittamel naqra sforz doppju anke inti bimħabba li dik il-persuna għax tħobba u għax tidil għal ġid, tipprova inti ssib il-ħin għal magħha. Jekku il-persuna mhix tagħti każek, tipprova tagħmel dak il-pass inti. U fejn hemm dak il-vojt, timlih inti. Jiġifieri jekk ħanejtek, il-mara mhix qed issib iż-żewġ minħabba minn żewġa għax qiegħed f'din id-diffikultà. Tkun ħażin jekk din tgħid mela ma nagħtix każu. Għandha tagħmel bil-kontra, anzi, ittieħi iktar attenzjoni, ittieħi iktar każ. Ħalli tipprova tiġbdu b'dak il-mod. Dak ikun mod pożittiv. Waħda mill-iktar wrong ways li nara huwa li n-nies jalqu ħalqhom u ma jgħidu xejn. Speċjalment in-nisa imma anke l-irġiel jagħmluha din fejn għandhom ir-raġel għax-xogħol, xogħol, xogħol, xogħol. U ishom hekk ħajdulu xi ħaġa, ishom ħajqossu li se jisirqulu is-sens ta' rġulija tiegħu jew is-sens ta' breadwinner tiegħu. Allura jgħażlu jgħalqu ħalqhom u ma jgħidu xejn. Din ħafna drabi twassal għas-separazzjoni. Jiġifieri għaliex il-mara tibda żomm iż-żomm iż-żomm iż-żomm, at some point xi darba jew tħossalhom li wissib il xi ħadd ieħor toqgħod titkellem naqra miegħu u tindies miegħu, jew inkella eventwalment tinduna u tiddejjaq u titlaqx tkun lonely ħafna. U dak huwa żballu xejn. Jiġifieri naħseb illi the right way, ovvjament hemm ħafna modi oħrajn ta' kif in-nies jindrizzaw b'mod ineffettiv ġi pereżempju blajjat u bil-ġiliet iżommu ġo fihom f'lokala xar snin u mbagħad jinfirdu jżommu għalihom għal sena mbagħad jisplodu darba fis-sena mbagħad jerġgħu jiraw mbagħad jisplodu darba fis-sena. U din ma tbiddel xejn ovvjament. Ħanejtek, forsi l-iktar li narawha fil-familja x'veru. Allura inti fejn forsi ġew traskurati xi events li soltu jkollna tal-familja jew li soltu kien jieħu pjaċir bihom ir-raġel jew il-mara kien jieħu pjaċir bihom. Ipprova oħloqhom. U wara li tagħmel mezz li tieħu dak il-messaġġ dik il-persuna li qed tagħmilha apposta biex terġa' tiġbida xejn u tiġbidilha l-attenzjoni. Ġifieri wieħed irid jiżviluppom daw, jeżaminhom, jistudjhom, jisma, jargumenta u mbagħad jaslu għal xi forma jew oħra ta' konklużjoni. Imma naħseb that's the best way li tindirizzhom ma tistax tħallihom u tittixbidilhom l-attenzjoni u tgħidilhom. In a nice way. Għax minn ikun ambizzjuż ħafna drabi mbagħad jibda jħoss li jekk qed tiġbidlu l-attenzjoni negattivament, jħoss li qed tipprova twaqfu, qed tipprova tibblokkja, qed toħloq ħafna frustrazzjoni u dak iġġib il-ġlied. Għamlu għalikom teżori fis-sema għalinna Ġesu Kristu. L-isbaħ ħaġa li tista' tagħmel. L-isbaħ ambizzjoni li jista' jkollu. Illi f'din id-dinja jien nistinka, nirsisti, niżviluppa biex nagħmel il-ġid illi l-ħlas tiegħu sa nieħdu fil-ħajja ta' dejjem.